Wasal il-moment li morru għal mistiden nejmis. Ovvjament ukoll ma nistgħux ninsew insemmu kemm hija importanti kemm huwa importanti r-rwol tal-midja dak li għandu x'jaqsam id-demokrazija ġewwa pajjiżna. U naħseb ukoll irridu napprezzaw li hemm minnu preżentatur li jagħti xogħol jagħti impenn mhux biss biex jippreżenta manka dak li għandu x'jaqsam il-qasam tad-demokrazija ġewwa pajjiżna. Huwa unur kbir tiegħi li nistieden fuq il-palk u dan huwa mument fejn forsi ħanqilbu daqsxejn ukoll bis-serjetà li x'ħan isimgħu ftit kummenti wkoll u intervista ċkejkna mhux ħafna ħin xi 5 minuti kollox b'mod serju wkoll mhux mod satiriku mal-mistieden li ħan ippreżenta issa fuq il-palk. Sinjuri nitlobkom li tagħtu applaws kbir biex tilqgħu il-Peppi Azzopardi. Tajjeb mela nilqgħu magħna li Peppi Azzopardi hawnhekk. Fil-fatt nixtieqek tibda bl-ewwel mistoqsija li nixtieq insaqsik hija kif taħseb li kien ir-rwol tiegħek inti f'dak li għandu x'jaqsam id-demokrazija ġewwa pajjiżna fil-qasam tax-xandir. L-ewwel naħseb ma rridu nagħmlu għal niddefinixxu x'inhi demokrazija. Tajjeb, infakarkom ukoll fil-mistoqsija tat-televoting. Il-mistoqsija ta' televoting li hija taħsbu li Malta fil-fatt jirnexxiela tasal sal-Ewropa. Kont qed tgħidilna kif jogħġbok. Kont qed nipprova niddefinixxi. Min irid ikun magħna fis-sala fakarkom tistgħu ċempli fuq in-numru. Two four nine 200 biex tkunu magħna hawnhekk fis-sala jkollna wkoll anke tistgħu tieklu wara u tixorbu. Ejhom magħna u ħafna rigal. Kont qed tgħidilna fuq id-demokrazija. Eh, paċenzja importanti ħafna, però nfakrek importanti ħafna li żomm fil-qosor, żomm daqsxejn fil-qosor. Id-demokrazija. Fil-qosor, fil-qosor kemm jista' jkun. Id-demokrazija infakarkom ukoll hu paċenzja għax irduħu irduħu ftit kummenti mis-sala hawnhekk importanti ħafna għandna ħafna mis-sala. Inti ġibni hawn għal dan il-festival. Sora Azzopardi, hi, Sora Azzopardi, ma tistax għatlek mill-ewwel. Mill-ewwel, il-kelma festival tużaħħiex għax ikolli nidħol jien. Għatlek tużax festival għal ġara jkolli nidħol. Anke lilek sur kallejja jiena ġejt mibgħuta hawnhekk mill-Kumitat Festival Kanzunetta Maltija l-Ewropa. Daw jorganizzaw il-festivals huma u qed iħossu li biex irrid tkun hemm standard. Da ġej anke mill-Unjoni Ewropea u niskanta intom tal-għażad kif ma ċċekkjajtux li standards Ewropej. Kieku saqsejtu l-mik intom mhux ħaġa waħda jew hekk. Kontu tiċċekkjaw, hemm standard biex issemmi l-kelma festival. Hemm ċertu ingredienti li jridu jkunu hemm inkella mhux festival, billi tajt festival, festival. Għandi l-lista hawn, ma jkolli irid niċċekkja daqsxejn biex nara kux kollox sew. Pereżempju, preżentaturi tfajlit fejn huma? Ma m'għandix. M'għandkomx. M'għandix preżentaturi tfajlit le. M'għandkomx preżentaturi tfajlit. Mhux waħda ta' ħamsa jrid ikolkom! Tannet, Super One, TVM, Smash u Max. U jekk nirsistu ftit or Channel 12 ukoll, tidħol. Dax festivalu. U b'xarhom hemm tella ta' da u bil-ġojjel li jridu jiġu. Mela, ma nafx ta', ma nafx kif ma ċċekkjajtu. Ġim mhux serja ta' minna ħatakom, iġibu n-nies tajdu festival. Il-ġurija barranija fejni? M'għandniex. M'hawnx ġurija barranija. Jiġifieri m'hawnx ġurija mill-Bulgarija, mill-Moldova, mit-Taġikistan, mill-Pakistan. Kif jista' dax festival hu allura? Kif jista' jkun? Isma' dawn m'hemmx għalfejn ikunu jifhmu fil-mużika ta'. Sajjieda, bennejja, bdiewa, m'hemmx. Basta minn barra, basta minn barra. Jiddispjaċini ta' vera qed inħossni green room għandkom green room? Le. M'għandkomx green room. Issa nagħmlu kollegament u naraw ċet jiġri u l-eċitament wara l-kwinti minn hemm. M'għandniex, m'għandniex green room. X'iġifieri m'għandkomx green room? Mela xi festival li ma jkollux green room, imbagħad ta' ma preparajtux, jiddispjaċini, ta' ma prepar. Tal-feed-off, għaw qegħdin tal-feed-off ħanara. Le mhux tal-klib, sinjura, hej dawn. Dawn li jorganizzaw il-festival sma d-dinja kollha. Tal-uka m'hawn xi ħadd. Mela, ta' x'festival hu?
Prezentatur biċċof. Ġifieri. Inti qed tgħid li tippreżenta festival. U ġejt blaċċof. Jiddispjaċini imma. Ma. Jiena sa jkolli nagħmel rapport. Ma xi ħaġa ma nirranġawx ma tistax tipprova. Insomma, jiena dil-biċċa xogħol qed nagħmilha bla commission. Appunto. Ħanipprova nara. Eh, kieku kien hawn Brian. U Brian ikollna wieħed biċċof. Brian tiegħi. Fiex jien għatlu jiġi? Għatlu biex ikun fis 7 nofs, jien nibdew. Fis-seba, dak ti taf zaħġa ġimgħa qabel, inkella mussa jiġi. Vera ma preparajtu xejn, jiena ħaniprova ngħinek biex naddi. Tista' tgħinni ma b'xi. Ħaniprova nara nsibx fis-sala dawn l-ingredjenti, għaw xi ħadd b'xarru mtella, forsi ma nara daqsxejn, għaw xi ħadd b'xarru daqsxejn mtella, ħa nara nistax ngħad sinjura toqgħod inti. Għandna waħda b'xara mtella tajjeb hawn. Għandna bżonn xi ħadd minn Pakistan jew Taġikistan. Għaw xi ħadd. Hawnhekk ijo, qed tista' tkun xi ħadd mill-Pakistan sibni wkoll. Green room, għaw xi ħadd għandu kamra ħadra d-dar. Kamra ħadra waħda ma hawnx xi ħadd. Ho paċenzja mister, nik niftehmu għadha tbajjat il-kamra ta' sodda ħadra. Tajjeb, alright, sibni wkoll. Ħanaddijilek. Mela ara, tista' tgħid li dan huwa festival, ħanaddijulek. Dak ċertifikat irid nippreżentah. Nirringrazzjak. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna. Mela, sura ta' parti fil-fatt għandek żewġ minuti issa biex tagħlaq l-argument. Żewġ minuti mela le naqra poeżija allura. Ħanaqra il-poeżija tiegħi kemm nixtieq. Kemm nixtieq li kelli parajnej ċelesti ċar. Kieku tgħid kemm jaqtaw mal-investaw mal-liżar. Kemm nixtieq li xari kien safrani u aktar xott. Kemm kien ikun jaqbel mal-purtieri u mas-salott. Kemm nixtieq li wiċċi kien ħamrani u ftit ruxxan. Kemm kont inkun ħelu mal-pultruna u mas-sufan. Kemm nixtieq li mnieħri kien ftit iżgħar aktar fin. Qisu tal-istatwa li poġġejt f'nofs il-ġardin. Kemm nixtieq saqajja kienu ftit aktar ħoxnin, daqs il-bala vostri ma' dar kollha hemm waħlin. Iżda mhux jien nażel, il-ħajja dak li t-tina, għajnejn u xar kannella, u wiċċ komuni qisni l-kċina. Grazie ħafna, grazie. Nirringrazzjaw ukoll il-Peppi Azzopardi tal-kummenti kostruttivi fil-fatt impenjativi li tagħna. Nifqu issa għal dawn il-pawża qasira għal ftit pariri pawmana.